Malta tanalkoll għażlet li nibqgħu mixjin il-qudiem lejn l-aqwa żmien. Kif daqqu l-10 tal-ħadd filgħodu kienu ħafna dawk imwaħħlin ma' televiżjoni jistennew li jibda l-att tal-voti. 4 snin ilu ir-riżultat wasal fi ftit ħin u b'distak storiku. U din id-darba l-istess. Riżultat mistenni ferm wara kampanja qasira imma intensiva. Ftit wara l-10:15 tal-ħadd filgħodu, il-voti bdew jitpoġġew fil-garżelli. Il-voti ftit bdew jimlew l-istess garżelli, bin-nies mill-partiti jieħdu nota u jimmarkaw fejn qed imorru dawn il-voti. Is-sempil beda jieħu l-forma. Fil-11:5 inqas minn 3/4 wara li beda l-għadd bdiet tfetx xi tbissima minn taħt. Minnu fih l-ewwel indikazzjonijiet. L-aġenti bejniethom jidher li possibilment il-Partit Laburista mill-ewwel kampjuni possibilment jista' jkun li għandu vantaġġ fuq il-Partit Nazzjonalista u l-partiti politiċi l-oħrajn. Madwar 10 minuti wara, il-11:05. Il-mezzi tax-xandir fis-sala tal-att tal-voti daru mal-kap tal-komunikazzjoni tal-Gvern Kert Farrugia. Però dan indika li kien għadu kmieni wisq biex jitħabbar ir-riżultat. Ma tantx damu bil-kurżità. Inqas minn 10 minuti wara, fil-11:15, is-sala tal-att tal-voti inħakmet minn euforija mill-ikbar. Deja vu ta' 4 snin ilu. U jekk kien tfadal xi dubju dwar ir-rebħa Laburista, il-konferma ġiet mill-Istazzjon Nazzjonalista li ħabbar li d-distak kien ta' madwar 34,000 vot. It-tannieq, id-bissim u xi dema ma naqsux. U l-ħornijiet ferrieħa bdew jinstemaw fit-toroq li bdew jinġabru quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Il-11:26 minuta. Simon Busuttil fuq Twitter jikkonċedi t-telfa u r-rebħa tal-Partit Laburista. Intant il-Prim Ministru nnota kif Malta tanalkoll għażlet l-aqwa żmien u xtaq l-aqwa lil kap tal-Oppożizzjoni li feraħlu għar-rebħa. Il-Prim Ministru fl-ewwel reazzjonijiet tiegħu f'kollegament telefoniku fuq One kien pożittiv bħal dejjem. Malta tanalkoll għażlet li nibqgħu mixin għall-aqwa żmien. Ta' dan irrid ningrazzja lill-poplu Malti u Għawċi. Irrid minn qalbi ġifieri il-poplu Malti u Għawċi għadu kif għamel għażla fejn għażel il-pożittività fuq in-negattività, fejn għażel ir-riżultati fuq il-qlajjiet, fejn għażel l-ottimizmu fuq il-pessimizmu, fejn għażel pjan konkret fuq it-taħwid, għażel li ma jibqax, ma jqabx nofsiq, imma għażel li jibqa' miex il-qudiem. Jien ninsab kommos u obbligat poplu Malti Għawċi da din it-turija kbira ta' fiduċja. Jien naħdem biex nara li l-pajjiż ikompli jiġi l-ewwel u qabel kollox l-ewwel Malta u jien lest illi naħdem ma' kull min irid li nimxu l-qudiem bħala pajjiż. Joseph Muscat mhux importanti f'din l-equation. Li hija importanti l-pajjiż. Mhux ħa inżomm bitterness rusa ta' qalbi anka jekk weġġaw lill-familja. Jien irrid illi il-pajjiż jingħaqad u rrid u għalhekk ħanaħdem. Illi kull min irid imexxi l-pajjiż il qudiem ħajsib il-Joseph Muscat lest illi jaħdem miegħu. U sa dan it-tant Malta kompli tiċċelebra u tħares il-qudiem biex taħt amministrazzjoni Laburista ngħixu l-aqwa żmien ta' pajjiżna.